Ma' kull karozza li tiġi importata f'pajjiżna, il-Gvern se jkun qed iħawwel siġra. Din il-miżura se tkompli ma' dik introdotta is-sena l-oħra fejn ma' kull wild se tkun ukoll qed tinżera siġra. Din mhix l-uniku miżura favur l-ambjent imħabbra fil-budget e kif il-Ministru Edward Cicluna ħabbar ukoll li matul is-sena li ġejja se jibdew id-diskussjonijiet sabiex jintlaħaq ftehim ma' konsorzju magħmul mill-operaturi u importaturi tal-fliexken tal-plastik. Dan sabiex tibda titħaddem l-iskema tal-ġbir tal-kontenituri tax-xorb sabiex jitnaqqas ir-rimi tal-plastik b'mod illegali u jiżdied il-plastik li jkun riċiklat. Il-Gvern se jkun qed iħejji wkoll għal bini ta' faċilità ġdida għall irkupru tal-materjali li se tieħu post dik li nħarqet kif ukoll li jipprovdi infrastruttura temporanja sabiex jonqos l-iskart riċiklabbli li qed jiġi esportat. Fl-istess ħin se jkun qed jibda l-proċess sabiex Malta jkollha Multi Material Recovery Facility li se tgħin fir-riċiklaġġ ta' diversi materjali li bħalissa qed jispiċċaw fil-miżbla. Fil-qassam tas-sajt il-Gvern għandu wkoll il-ħsieb li jniedi skema sabiex jiġu rrestawrati dajes tas-sajt tal-injam illi għandhom aktar minn 20 sena. Bis-saħħa ta' din il-miżura se jkun qed jibbenefika s-sajjiet filwaqt li jiġu preservati d-dajes tradizzjonali Maltin u snajja marbuta magħhom. L-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma se tkun qed tkompli l-assistenza lil persuni vulnerabbli fit-tnaqqis tal-konsum tal-enerġija tagħhom billi jinbidlulhom l-appliances u l-qodma tagħhom ma' dawk ġodda. Il-Gvern se jagħti għotja ta' €70 għal xiri ta' apparat li jippurifika l-ilma fid-djar. L-istess aġenzija mistennija wkoll tibda x-xogħol fuq ir-riabilitazzjoni taż-żewġ stazzjonijiet strateġiċi ta' pumpjar li jinsabu f'Takandja, ta' Bakkja kif ukoll ta' Chetwick Lakes li wkoll se jkun qed jipprovdi żona ta' rikreazzjoni edukattiva għall-familja kollha.